L-riċerka turina wkoll li anke dawk li huma bilingwi li huma jafu jitkellmu bil-Malti u bl-Ingliż u b'xi lingwa oħra fl-aktar sitwazzjonijiet fraġli jew meta jiġi biex esprimu emozzjonijiet u sentimenti qawwijin fil-ħajja. Ir-riċerka turina li dak li jkun ħajuża dak l-aktar lingwa li jħossu komdu fih. Il-Professur George Farrugia li huwa wkoll koordinatur tal-korsijiet tal-Malti Mediku li d-Dipartiment joffri lil professjonisti li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa mal-Gvern u ma' entitajiet privati għalli mill-2014 dawk li jaħdmu bħala professjonisti fil-kamp mediku u li huma barranin bdew jagħmlu kurs obbligatorju fil-Malti Mediku għalli mingħajr dan l-eżami ma jistgħux ikomplu jipprattikaw. Il-Professur Farrugia li jgħallem il-lingwa u l-lingwistika fid-Dipartiment tal-Malti għall-TVM News li tħaddimu l-kompetenza fil-lingwa nattiva f'mumenti kruċjali kapaċi tagħmel differenza bejn ħajja u mewt tal-pazjent. Sandra Falzon Kikic hija dentista mill-Bosnia Herzegovina li ilha 8 snin taħdem l-Isptar Mater Dei. Minkejja l-istqarret li fil-bidu tal-Tagħlim tal-Malti kien proċess diffiċli, illum il-ġurnata tajt li hija grata li kellha l-opportunità li tagħmel il-kors minħabba li qed tifhem aħjar lill-pazjenti tagħha u tintegra b'inqas diffikultà fis-soċjetà. Importanti ħafna, importanti speċjalment fil-professjoni tiegħi għax għandi bżonn nispjega kollox ħabba l-proċedura u ħabba l-oppju u għandi bżonn sansi ħabba l-uġieħ u mediċini u importanti ħafna. Il-lettriċi Kirsty Azzopardi qalet li l-metodoloġija użata fit-tagħlim tipprovdi sensori fil-Malti mitqaddet. Ġiri hawnhekk qed nitkellmu dwar nies li aktarx qed jiltaqgħu mal-Malti għall-ewwel darba fil-lezzjonijiet u x'hekk barra x-xogħol. Ġiri nibdew mill-bidu nett, nibdew mill-alfabet minn affarijiet bażiċissimi bħal bonġu kif inti sakemm naslu għal-livell mediku. S'issa kien hemm 2400 professjonist li temmew il-kors b'suċċess. Qalu li kien hemm ukoll każi fejn minkejja li t-tobba barranin kienu kompetentissimi fl-abbiltajiet mediċi kellhom jirrepetu dan il-kors minħabba li ma laħqux il-livell mitlub.